Skeda li tilħaq il-gosti ta' kulħadd għall-adulti daqs kemm għaż-żgħażagħ biex Net Television ikun ta' kulħadd. Hekk spjega ċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications Pier Portelli fit-tnedija tal-iskeda l-ġdida ta' Net Television. Fil-preżenza tal-impjegati tal-kumpanija u l-aġenziji ta' reklamar tħabbru l-programmi li se jkunu qed jakkumpanjaw lit-telespettaturi minn Ottubru li ġej. Ottubru li ġej ifisser ukoll ġdid tal-Net Television biex id-dera tal-istazzjon tkun taqbel mal-kumplament tal-medja kollha tal-kumpanija. Wara li għamilna rebranding ta' Net FM fl-Ulju li għadda, issa kien imiss li nimxu passi ieħor fejn jidħol it-televiżjoni. U allura għall-ewwel darba f'20 sena se jkollna il-logo ġdid, il-branding kollu ġdid. Però il-branding mhuwiex biss logos, huwa wkoll il-programmi, l-istil ta' programmi. Però iktar importanti huwa l-messaġġ li rridu nibagħtu. Dan huwa stazzjon inklusiv, dan huwa stazzjon għal kulħadd, mhux stazzjon għal sezzjoni waħda biss tal-popolazzjoni, u allura provajna dan nibagħtuh dal-messaġġ anki bil-mod illi qegħdin nippreżentaw ruħna. Malli tibda l-iskeda in-nies se jħossu d-differenza ta' Net Television. Id-dettalji dwar l-iskeda ntlaqgħu tajjeb minn dawk preżenti fost l-oħrajn it-tliet sensili ta' drama, programmi ta' diskussjoni u ġrajiet kurrenti, programmi ta' lifestyle, programmi ta' divertiment u programmi sportivi. Jibqgħu mat-telespettaturi għad ta' programmi popolari fil-waqt li ritorna wkoll il-programm Pure, kif spjega l-Programs Manager ta' Net Television Fabian Demicoli. Fl-iskeda nippruvaw nagħtu xi ħaġa il kulħadd, se jkollna 3 dramas li n-nies m'għandhomx jitilfuhom, se jkollna programmi ta' diskussjoni anke sekonda serata li fihom anke jagħmlu diversi intervisti u diskussjonijiet fuq affarijiet kurrenti, għandna l-aħbarijiet bla dubju anke l-programm Net Life se jkompli, għandna wkoll programmi ta' magazine li matnejn sal-ġimgħa, il-programm Life and Style u anke il-programm Tirum, għandna wkoll il-programm Game Show Pure, ġifiri li fih se jkun hemm it-tisjir ma' wkoll anke il-game show biex naraw minn ħajjieħu il-Pure. Programmi wkoll fil-weekend li n-nies m'għandhomx jitilfu. Sa dan it-tant Ottubru jaraw ukoll xi tibdil fl-iskeda ta' Net FM wara tnedija tal-iskeda u l-wiċċ ġdid tal-istazzjon fl-Ulju li għadda. Dwar dan, tkellimna mal-koordinatur ta' Net FM, Josef Fitzpatrick. Net FM kellu rebranding tal-istazzjon tiegħu mill-Lulju li għadda u kellna riżultati pożittivi ħafna. Naturalment fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu tinbidlu ftit żgħira mill-iskeda biex naturalment il-bażi tal-iskeda tibqa' dik li bdejna fl-Lulju li għadda. F'din l-iskeda rajna li nagħmlu iktar firxa wiesa ta' mużika biex nolqtu iktar ġeneri ta' nies, naturalment ikunu nistgħu ikun hemm mużika l-istil tagħhom ukoll. U biex ikompli jżid is-servizzi għat-telespettaturi tiegħu minn Marzu li ġej, il-programmi ta' Net Television se jkunu jistgħu jiġu segwiti wkoll on demand, dan permezz ta' sit elettroniku ġdid li se jkun qed joffri dan is-servizz għal kulħadd mill-kumdità ta' daru jew mill-post tax-xogħol.